Insellimlek Charmaine, grazzi fil-fatt jiena ninsab hawnhekk ġewwa l-lokalità tal-Mosta fejn ukoll hawn elezzjoni għal kunsilli lokali. Minkejja l-elezzjoni naturalment bħas-soltu l-attività kummerċjali u anke l-attività turistika tispikka hawnhekk ġewwa din il-lokalità kbira. Lokalità fejn propju hawn numru ta' votanti reġistrati li ammontaw għal 17,433 votanti reġistrati li jistgħu jivvutaw fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ġewwa l-Mosta li minnhom però hemm 1406 voti li mhumiex miġbura, ġifieri 1406 persuni minn dawk reġistrati ġewwa l-Mosta ma jistgħux jivvutaw fl-elezzjoni għall kunsill Lokali ġo din il-lokalità. Ħanati ħarsa lejn il-kandidati li qegħdin jiġu preżentati hawnhekk għall-għażla tar-residenti Mostin. Fil-fatt għall-Partit Nazzjonalista hemm 12 il-persuna li qegħdin jikkandidaw ruhom li huma Ivan Bartolo, Gianluca Busuttil, James Kassar, Kit Kassar, Francis Degwara, Jesmond Gauci, Martin Paċ, Angel Rapa, Bernadette Xkembri, Karl Tanti, Edwin Vassallo u Charlene Vella. Imbagħad min-naħa l-oħra il-Partit Laburista baxar kandidati hawnhekk ġewwa l-lokalità tal-Mosta li huma Maria Pia Bonnici, Christian Borch, Joseph Gatt, Joseph Howard, Mark Mikallef, Alexander Muscat, Mario Sammut, Marce Xikluna, Rachel Tua u Noah Vella. Fl-2012 biex nagħmlu ftit ukoll nikkumparaw ftit mal-elezzjoni li kienet saret fl-2012 dakinhar ma kinux inġabru 10.8% għal din l-elezzjoni din id-darba fl-2015 ma nġabrux 8.1%, jiġifieri għal din l-elezzjoni ma nġabrux dokumenti tal-voti 2.8% inqas mis-sena 2012 meta kienet ukoll saret elezzjoni għal kunsill lokali ġewwa din il-lokalità. Dak kollox min-naħa tiegħi hawnhekk jiena Mario Frendom il-lokalità tal-Mosta ngħaddi l-linja lura ġol-istudio.